Johan Vella u Omar Sharif huma żewġ uffiċjali tal-Pulizija li sfaw midruba f'Taġorni wara li raġel fetaħ in-nar fuqhom u fuq il-kollegi tagħhom. Każ li beda minn sempliċi rapport dwar nar li tqabbad f'sit ta' kostruzzjoni li mbagħad eskala b'mod inkredibbli. Kienu dawn il-ħsejjes tal-biża illi ħakmu ż-żona ta' Ġorni l-ġimgħa filgħodu kif rapport illi daħal lill-Pulizija dwar nirien li allegatament tqabdu apposta f'sit ta' kostruzzjoni ħaxxejra perikoluża ferm. Kien għall-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu meta l-Pulizija flimkien mal-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili marru f'Taġorni wara rapport illi sar minn numru ta' ħaddiema f'sit ta' kostruzzjoni. Rapport illi sar minħabba li raġel allegatament qabbad in-nar fl-ewwel sular ta' dan is-sit meta fil-post kien hemm xi ħaddiema. Imbagħad meta l-Pulizija tal-Assa u tal-RIU rrispondew għar-rapport, it-tensjoni tant eskalat li l-aggressur beda jispara tiri lejn l-uffiċjali. U minnu fih issejħet l-ola skwadra tal-Pulizija ta' Malta l-Special Intervention Unit flimkien ma' negozjaturi u numru ta' timijiet tal-emerġenza mill-Isptar Mater Dei. Ir-riżulta li kienu 2 l-aggressuri fil-post, bit-3 pulizija jispiċċaw fir-razzed biżwit is-sit tal-kostruzzjoni moħbija għas-sigurtà tagħhom fejn kien hemm raġel Malti li kien armat, dan fil-waqt li l-aggressur ieħor u ċoe dak li tan-nar lis-sit ġie arrestat immedjatament. Wara satejn ta' negozjati wara sparatura li ħallit pulizija mill-ola skwadra tal-Pulizija ta' Malta l-SIU imweġġa serjament f'wiċċu u fonqu il-Malti li kien armat fir-razzett ċeda l-arma tiegħu u ġie arrestat. Kelliem l-Pulizija konferma illi kienu 2 l-aggressuri, żewġ irġiel Maltin, wieħed minnhom illi qabbad in-nar illi kien arrestat immedjatament mal-wasla tal-Pulizija. Imbagħad it-tieni wieħed illi wara satejn u nofs ta' negozjati flimkien mal-Pulizija ta' Malta ċeda l-armi tiegħu ħareġ mis-sit ta' kostruzzjoni b'mod sigur kemm malieħu anke għal dawk tal-madwar biex imbagħad it-3 pulizija li kienu qegħdin jistaħbew ovvjament tas-sigurtà tagħhom ukoll ħarġu mis-sit tal-kostruzzjoni. Issa kif qed taraw warajja il-kaos ikkalma matul il-jum u fil-fatt hawn il-Maġistrat ġew mifsud u anke xi esperti tal-qorti sabiex mhux biss tiġi elevata l-arma imma anke ikunu stabbiliti d-dinamika tal-każ. Il-persuna illi kienet ġewwa li ġiet arrestat issa kif qed ikun fl-ewwel briefing illi kienet każ ta' arsin xi ħadd tan-nar il-post waqt li kien hemm xi ħaddiema. Il-post ġew fuq il-post minħabba dik l-arsin u mbagħad żviluppaw dak li spjegajtilkom fejn seħħet l-isparatur fisser għadna ma nafux dal-post jekk min jgħix hemm u ta' minnu. Aktar tard Johan Vella ġie identifikat bħala l-Pulizija li weġġa serjament. Huwa kellu jinżamm fl-ITU fejn saret sejħa urġenti għad-donazzjonijiet tad-demm biex isiru l-interventi mediċi meħtieġa. Dwar il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali.